Il-Gvern ippubblika s-salarji tal-membri kollha tal-Kabinet fl-aħħar 10 snin. Mid-dokumenti ppubblikati d-der biċ-ċar kif mill-2013 ma kien hemm assolutament l-ebda żieda fis-salarji tas-segretarji parlamentari. Dan kontrarju għal dak li allega d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi fl-aħħar jiem li prova jagħti x'jifhem mod ieħor. Fl-istqarrija kien spjegat kif salarju ta' segretarju parlamentari baqa' dejjem 105% ta' skala wieħed tas-servizz pubbliku. Il-Gvern qal li jiġdu dan id-dikjarazzjoni tal-assi mill-2008 sal-lum u kull rekord ieħor li juri x'tip ta' dħul kellhom il-Ministru s-Segretarji Parlamentari tul l-aħħar 10 snin. Il-Gvern fakkar kif fl-2008 kien hemm deċiżjoni mill-Gvern ta' Lorenz Gonzi li s-salarji tal-membri tal-Kabinet jiżdiedu. Għalhekk fl-2009 u fl-2010 il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari iddikjaraw li qalgħu iktar minn 80,000 euro. Biex dak li qal Jason Azzopardi meta allega li llum segretarju parlamentari jitħallas daqskemm meta hu kien jieħu l-onorarja mhux xejn qar gidba. Dakinhar hu kien idaħħal madwar 22,000 euro iktar minn segretarju parlamentari llum. Meta nbidel il-Gvern f'Marzu tal-2013, il-Prim Ministru żamma l-wiegħda tiegħu li hu, il-Ministri u Segretarji Parlamentari jitħallsu biss l-istess livelli ta' salarju li kien jeżisti qabel il-bidliet ta' Marzu 2008. Iktar minn hekk imqabbel mal-2008-2013 tnaqqas ukoll l-ammont ta' allowance li bdew jeħdu l-Ministri u s-Segretarji Parlamentari. Biex dak ippubblikat wara biċ-ċar kif illum, segretarju parlamentari bħal kull membru tal-Kabinet jitħallas inqas minn kemm kien jitħallas membru tal-Kabinet fi żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Fl-istqarrija tiegħu il-Gvern innota kif wara l-induna l-iżbalja Jason Azzopardi kompla jħawad bit-tama li jingħata r-raġun. Iżda l-fatti wrew li Jason Azzopardi reġa' ma qalx il-verità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.